Mela, inselmilkom mill-ummija għandi il-dagata fal-marajtu ftit taħinilu kena diskussjoni interessanti bejn Melkim fuq il-program tiegħu il-politiku u kena mistieden il-Konrad Boschmanxia għal-min li segwi il-program qiegħed issibuh fuq PM News. Der ngħidulkom biex tagħmlu subscribe għax huwa importanti biex kull program illi jixxandar tiġu notifikati bekk tafas tkun subscribe tidħol notifika waħda u inti tkun tista' segwi il-programm li aħna inxandru. Ġifieri importanti, s'issa qegħdin kważi 700 subscriber fuq dal-kanali ġifieri tila bil-mod il-mod. Passoltu nistiednu l-kulħadd kif jaf kulħadd jien update l-ura mal-Covid ħanejdu hekk u l-intenzjoni tagħna kienet illi konna il-freedom of speech, l-libertà tal-espressjoni, l-għajnija, għax kellna l-libertà tal-espressjoni u tajna in-nies il-libertà tal-espressjoni, però maħniex ħanifqgħu u naqbgħu għaddejjin għaliex huma jippruvaw bażżawna imma aħna aktar nissaħħu fil-flagġi li nagħmlu. U llum qegħdin hawnhekk naħseb s'issa ftit Malta qegħdin jiddiskutuh. Da suġġett tal-WHO. Da suġġett tal-WHO u għamilna xi ħaġa, ħanagħmlu xi ħaġa differenza illi ħantukom ħanibatulkom nista' naraw kif nista' nagħmilha din mhux qiegħed PDF it-trattat li ġie diskuss fl-Assembleja 76 dik li kienet f'April li għadda fl-4 ta' April biex nkun korrett u issa ħajkomplu jiddiskutuh fl-Assembleja 77 għall-Assembleja li jmiss f'Mejju mhux se jiżbal. Sissa ngħidu hekk da trattat ma ġiex milquh, anzi qegħdin naħsbu illi għalkemm ħaniddiskutu il-ġillikjat it-trattat tal-Assembleja li għaddiet dik ta' April, din ħadaġa tinbidel eventwalment u mbagħad it's going to water down ħanejdu hekk. Nisperaw, imma dak li qegħdin jgħidu speċi la ma ċċettawx ifisser biss probabbli illi ħajnaqsu xi pressure li jista' jkun. Eżatt. Però aħna dan it-trattat ġillikjat u xandru l-politiko u libtu għal-Malti u biex nikun nistan nifmu aħjar għax il-klim huwa tekniku. Tiġa huwa tekniku bl-Ingliż, anka bil-Malti, il-klim tekniku u allora hemm xi paragrafi minnu li it-tuk x'taħseb kontroversjali u għalhekk qegħdin hawn biex il-poplu nġelu jifhem li meta jkun hemm pandemic ġdida u ma jafu x'ġej għalihom prattikament. Mi għandi l-Alexander Dagata għalkemm issa naħseb sunonimu inta xejn mhux ħażin. U naħseb illi għandek rwol importanti f'din ta' triti, ħaniduk, għatiġa anka tidher fuq il-programmi, kont fuq il-net u xek ma' Stefani, nselmula. Eżatt, kombinazzjoni rajtek jien, l-ukoll. Allura jisek ħatiħol ir-rwol fuq spaltek, ħanajdu hekk, bħala kellimi. Anzi, thank you. Ta' din ta' balance, ma nbeżżawx ovvjament biex jkun jifhem. Jiena nixtieq li l-informazzjoni tkun informazzjoni korretta. Ġifieri jekk ħanatu informazzjoni lin-nies tkun informazzjoni korretta. Allura rridu noqogħdu fuq dak li hemm iswed u abjad. Ħanejdu hekk. Issa rajt, nistgħu niddiskutu, nistgħu niftħu l-argument u hekk ħanippruvaw nagħmlu u x'inhu x'ħassbek lilek jisek bħala l-kellim ħanejdu hekk. U x'inhu jħassbek u mbagħad naraw daqsxejn x'inhu jiġri. U anka jiena x'jiena għalkemm rajt biċċiet minnu da triti. Assolutament ġifieri minix qed nkun onest, minix qed naraħ daqshekk taħt lenti daqshekk gravi, però xejn tibda taqra ċertu paragrafi, tibda jtik x'taħseb. Kitbu nies, grupp ta' nies intelligenti ħafna, jafu jikdbu.
U at face value meta taraħ jidher kuntratt serju, ovvjament. Imma bħal kull kuntratt meta inti tibdel sentenza jew iżid koma jew tagħmel full stop jew tnaqqas kelma, it-ton jew l-indikazzjoni ta' dak il-kuntratt jinbidel. Għalhekk qegħdin hawn biex aħna dak li jkun jifhem fejn nistgħu aħna forsi nibda xejn pressure nagħmlu influenza fuq il-Parlament ma. U qegħdin niskrutinjawh, sew qed tgħid proset, xi ħaġa li għandha mhux aħna nagħmluh da. Għandu jiskrutinjah il-Parlament. Ma mhux qed jiġri hekk. Eżatt, u mhux qed jiġri hekk. Għax m'għandhomx obbligu, għax mhijiex trattat ġdid. Bniedem wieħed biss għandu kontroll fuq, ovvjament il-Ministru tas-Saħħa. Għax diġà firma ta' minn ngħidu Memorandum of Understanding u x'hekk. Aħna konna batna liħdan u ma xifejna xejn. Jien għandi jekk tkun. Inti għandek, tajjeb, mela. Ġifieri huwa non-binding agreement. Malta jekk trid tista' toħroġ minnha. Imma fir-realtà li iddejjaqna hu li ferma ta' agreement meta l-Parlament kien magħluq. Allura aħna bħala poplu nħossu daqsxejn qegħdin daqsxejn urtati. Għax jekk wasal biex jagħmel hekk f'dal-Memorandum of Understanding, jista' jagħmel hekk dal-amendi ġodda. U ma nistgħux nikkontroll. Biex inkun l-avukat tax-xitan. Ngħidu hekk, u ħajkonna hawnhekk ukoll avukat u x'hekk student għadu student. Imma ħajbda jkun miegħek magħna biex ifehmna wkoll. X'ismu? Jacob. Mela Jacob ħajkun l-Jacob magħna wkoll. Fil-ġimgħat li ġejjin ħalli jkun fuq naħa legali. Għaxu jifhem liġi internazzjonali, liġi tal-EU, ovvjament il-Kostituzzjoni Malti jafa bajneħ magħluqa. U naraw tista' taqbiżha din. Finalment. Jien inħoss li għalhekk qiegħed biex dak li jkun ma jibqax rieqed fuq siġġu jaħseb illi se jibqgħu għaddejjin bħalma konna. Ġifieri meta kellna l-pandemic kulħadd weġġa minn telef il-flus, minn kellu jala, minn marat mentalment, ġifieri qed nitkellmu fuq soġġett li l-Malti għandu bżonn dal-programm isegwih. Għax l-interess tiegħu u l-interess tal-familja tiegħu u t-tfal tiegħu, speċi ta' nistenna li jagħmel li għandu jagħmel, jitkellem ma' min jista' jitkellem biex almenu jekk hemm xi klawżuli li hemm mux edin jirresquha fil-Parlament biex fern ma jmux jiġri jifferma. Xejn, nqajmu daqsxejn widnejn tal-parlamentari, ħalli jkun jafu x'inhu għaddej. Klibnilhom kollha, by the way. Okay. U hekk ħajkollhom isod fuq abjad issa, fuq xi jaraw, fuq dak li ġillikjat. Veru ħajinbidel, dak li ġillikjat, imma xi ħaġa ħajqa. Ma naħsibx ħajinbidel kollu kompletament da. Ma naħsibx. Ovvjament ħajinbidel dak li mhux qed jaqblu fuqu. Nafux mhux qed jaqblu fuqu. Għandi xjaf. No, ma fimni, diskors qiegħed in private, ġifieri. All right. Li nista' ngħidlek biss chapters li ma jħarqu nafhom żgur. Għax hemm avukati barra minn Malta u għamlu statements fuq l-affarijiet li huma daqsxejn delikati. Dina għandna bżonn l-avukat ukoll fija u tajjeb ħajkun dal-istudent li għadu il-ħajja avukat għaliex aħna ma jiena Italija, il-Kostituzzjoni Italija ma tistax tinqabes stapenna fih tal-pajjiż, però mid-dera. Nsa naraw daqsxejn kif ħaj. Nispjegalek fuq jekk trid biex nislu ħafna interess. Da bażikament meta l-ħu jiddeċiedu li kulħadd ftem u kulħadd lest li jissegwi t-trattat ammendat il-ġdid, wara 10 xhur jgħaddu bħala international law. Ġifieri meta jkun modi international law, aħna fil-Kostituzzjoni tagħna tajt li aħna nsegwu kull trattat u kull constitutional law, aw international law. Minn dak il-pont lem tiġi over our constitution, overriding our constitution. Overriding ola. Ola, ma over meta ngħidu ola, ġifieri għaliex tiġi ola. Tiġi ola x'aħna ftemna li international law segwuh. Ġifieri diġà qiegħda miftiegħa ma' din. Żgur, hemm klawżoli, jispjegalek Jake. U biex taxxaqa meta mbagħad tiġi introdotta bħala international law,
il-European Union li żgur se jagħmilha x'huma kienu l-istess nies li xtaqu li dawn l-amendi jiġu imresqa, tajjeb, u daħluna fl-iskora, ġifieri nassum li Robert jaf li jaċċetta, tifhem. Huma bħala European Union jgħadduha bħala abbozz, bħala liġi, u mbagħad iktar u iktar il-Kostituzzjoni tagħna ma jeżistix, x'aħna rridu nsegwu il-liġi, it-Trattat Ewropej. EC directives. Issa, l-ikbar biża naħseb li hemm u qed tiġi mitkellma naħseb iktar ħanejdu hekk fuq livell. Ħanejdu lek sempliċi. Tajjeb, illi il-pajjiż bda it-trattat li ħan diskutu fil-ġimgħat li ġejjin jista' jitlef is-sovranità tiegħu fejn jidħol id-deċiżjonijiet nitlu pandemija, pereżempju aħna għandna fil-Kostituzzjoni illi nagħtu s-saħħa, s-sabbent ta' saħħa jekk niġu f'każ ta' pandemija l-gvern jagħti s-saħħa l-President tas-saħħa. Hemm kemm tista' żomm is-saħħa ġifieri mistax teqbal dejjem ta' awtomatikament kemm il-darba. Deqdam niżla fil-Kostituzzjoni. Imma hawnhekk kif qed taħseb inti jew qed jaħsbu xi nies illi ħajġi override dik propju u il-ħu jiġi l-istituzzjoni li se tuħu inkarigat il-ħelt kollha tad-dinja. Se jkun hemm il-persuna waħda li se jkun inkarigat u jiddetta skont l-informazzjoni, il-feedback li jieħu minn kull pajjiż għax aħna anki Malta trid tipparteċipa biex jagħtu informazzjoni ta' saħħa għax se jkun hemm nies li jkunu kwalifikati fil-labs jagħmlu tests sikwiet, jiġifieri mhux għax jridu nistennew l-pandemija tiġi. Anki qabel il-pandemija aħna bħala gvern jkun obbligat illi jsegwi u jagħmel ċert illi l-affarijiet rigward is-saħħa jkun qed jagħmlu l-almu tagħhom biex jagħmlu ċert li aħna l-Mart ma jkollniex Mart ma saqajna u jiġi rapportat immedjatament mal-ħu. Aħna qed niġu linked. Issa minn banda wieħed jista' jgħid li hija xi ħaġa tajba. Tajba. Ħanejdu ġibu għax issa rridu xi ħadd li jkun qed jopponi l-idea tagħna. Il-kontra. Jew l-idea ta' dan il-programm ħanejdu hekk illi da jista' jkollok inizjattiva tajba illa li jiex, pereżempju waħda mill-affarijiet li qrajt jiena f'dal-triti illi ikonna mediċina għal pajjiżi kollha, mhux Malta pereżempju jkollha l-argumenti jew l-Amerika jkollha u l-Indja ma jkollix għaliex il-pandemija hija mad-dinja kollha. Jiġifieri hemm affarijiet li huma tajbin, Nsisti fuq għadi, diment li x-xjenza tkun xjenza trasparenti across the board, jien nifhem li nimxu fuq it-triq tajba. Aħna qed immorru lura l-Covid u rajna x'ġara u allura għalhom ma kienx nafdaw. Ma nafdawx. Għax huma tisegbu x'għamlu x'jista' jagħmlu aħjar jibes, iktar konstrett. Tifhem. Jiena l-iktar ħaġa li ddejjaqni fil-ħu peress li mhijiex hija kumpanija privata u mhix imqabda minn nies gvernijiet tad-dinja kollha mhumiex eletti mill-gvernijiet, ovvjament jiġu finanzjati minn prattikament wieħed biss li għandu x'aqsam ħafna fil-farmaceutika. Kelmu għal Bill Gates? Għal Bill Gates. Allura hu għandu ħafna influenza illi jiġi overriding xjajt xjentisti oħra fid-dinja. Dik li ktar ħaġa li tiddejjaqni. Għax jekk ikun hemm it-trasparenza tikkrea kompetizzjoni u anke tikkrea l-fatti kif huma reali u kif tista' tikkura fir-realtà aħjar. Dan huwa l-pont. Ġifieri in a way li jkun dan it-triti ħanejdu hekk kien wieħed ħanejdu hekk ta' trasparenza u wieħed li ħajkun fair u ħajkun sew. L-an ta' WHO dak kienu li jkun hemm oġġett serju li kulħadd jaf li għandu rasu mistrieħa illi mingħajr ma trid tajt aħna bħala ċittadini normali. Ġifieri l-biża ġejja minn dak li ġara fil-pandemija tal-Covid. U jiddettawna x'se nuħdu mediċina u ma nistax nagħmlu ma naħdux lid-darba. Imma fil-pandemija li għaddiet stajna ngħidu ma nħundux vaċċin. Issa nistgħu? Ħankun nistgħu b'da triti?
ovvjament se nkunu niddiskutuh, eżatt, dik imma hija ħaġa illi nafu fiċ-ċert illi l-Ewropa taw is-software tal-green card u tal-traveling card. Sewa. Il-locator card lil-WHO for free. Allura, mingħajr ma trid taf tajt mela meta jkun hemm problemi żgur se jġelluna bħalma għamlu fil-passat illi min irid isifer irid jiġi ovvjament inokjulat u whatever. Għax aħna qegħdin nieħdu dak li ġara fil-passat bħala bela tal-futur. Ara li kieku Qed nibżgħu minn din. Imma li kieku għamlu studju qabel ma jagħmlu dat trattat, kieku ngħidlek aħjar mixin fuq it-triq issew. Li kieku hemm skwadra speċjali li jindikaw illi isma' Remdesivir ħażina minna li ħallejnieh. Tajjeb, il-Pfizer ħażin għax illum nafu li hemm problemi serji u llum nafu x'hemm ġo fih. Qed tifhem? U llum nafu biex itimutu n-nies jew qed imirdu n-nies. Jiena inħoss li kieku kien hemm jew hemm dan l-iskwadra ma jerġgħux jagħmlu żbalji, allura bil-fqalek jagħtaw, jiena ma ġejċaw biex nbeżza n-nies. Mhux hekk? M'għandix interess, nippreferi nkun id-dar, imma inħossni obbligat li nitkellem ċar biex il-poplu jinduna li da suġġett huwa suġġett inkredibbli importanti għal kulħadd, għall-familja u għall-futur tagħna. Ekku. Mela, ħanibdew nagħmluh l-4 f'ġimgħa? Iva, mela. Ħanamlu hawnhekk għal live miftehim man-nies. U nibdew niddiskutu. Proset. Tajjeb, mela ħanamlu hekk. Proset. U nibdew niddiskutuh. Naħseb indi min ta' ħajnaqdu xi nies magħna bħalma qed ngħidu l-avukat, forsi naqdu aktar nies magħna. Tajjeb li konna diskussjoni miftuħa għaliex aħna maħniex xi stazzjon illi nistiednu naħa waħda biss u naħa l-oħra ma nistidnuhiex, aħna rridu diskussjoni, ma rridux nagħmlu bħal ħadd ieħor nitkellmu waħedna, anzi rridu illi konna diversità fid-diskussjoni u naqblu ma naqblux, aħna wara kollox l-intenzjoni tagħna huma li nqajmu diskussjoni u mbagħad naraw fejn mhux qed naqblu u inti issa naħseb qed nista' ngħidlek ħanejdlek l-espert fuq qadin fuq triti u fuq da triti, allura tajjeb li jkollna jekk irid jiġi xi ħadd u jiddiskuti min-naħa l-oħra u anke jekk nistgħu nistiednu anke il-Dr. Fern. Nibatulu, aħna nistgħu nibatulu u mbagħad jagħżelu jekk jiġi xi jew le. Jekk jiġi merbħa bih, anzi, naħdu gost li fehmna ħalli jekk hawn xi biżgħat jew forsi qegħdin sejrin żball u dawn il-biżgħat m'għandniex għalfejn nimlew rasna u noqogħdu ninfħu ras in-nies. Kien hawn diskussjonijiet u videos jiġru li f'Ottubru ħaġa u fil-verità f'Ottubru ħaġa xejn. Eżatti, le. Nedwa ċara f'Ottubru mhux se jiġri xejn. End of November hemm trattat li se tagħlaq mhux trattat agreement li l-gvern jista' jagħlaq għajnejh u jagħti kasa. Mhix li tajt perikoluża x'naqsu prattikament it-time scale meta l-gvern għandu jiddeċidi. Minflok 18 months naqsu għal 10 months prattikament. Ma l-ebda gvern maħa interess li oġġezzjona. Qegħdin ngħidu li f'Mejju li ġej ħaġa li tintlaqa l-Assembleja 77, ħarġu jitkellmuh dan jgħaddi jew le. Ma nafux. Suppost le Mejju eżatti trid tkun moddija. Suppost tkun moddija f'Mejju. WHO, imma kull pajjiż għandu 9-10 months biex jevalwaw u jiddeċidu jekk jixtiequx jitlu fiha jew. Jew le. Jista' pajjiżi jistgħu jgħidu aħna mhux nitlu fiha. Jien pretendi li l-gvern tagħna joħodha bis-serjetà di, mhux Fern. Naħseb li gvern u l-oppożizzjoni li jieħdu bis-serjetà. Mhux jifferma l-ewwel ġurnata ta' Mejju jew il-5 ġurnata ta' Mejju għalhemm qed ninkwieta għax mhux se jkun hemm żmien peress li hemm disgwit bejn il-pajjiżi mhux kuntenti kif qiegħda miktuba, suppost sa Jannar kellhom jiftehmu li l-diskussjoni magħluqa. U kull gvern kellu dritt jara x'kienu l-modifikazzjoni minn l-ewwel ġurnata sal-aħħar ġurnata. Ma peress li mhumiex qed jaqblu fuq ġiex artikli u hemm ħafna disgwit, huma ddeċiedu illi jibqgħu għaddejjin sa Mejju biex forsi
dak il-xhur jaslu għal konklużjoni. All right. Imma li se jiġri appena li tiġi l-ewwel ta' Mejju, il-gvern jista' jgħid iva naċċetta mingħajr diskussjoni. Għalhekk issa suppost jiddiskutu għadin mela. Għalhekk dan huwa l-pont. All right. Aħna l-interess tagħna li n-nies imorru jitkellmu għall-parlamentarji tagħhom biex almenu anki nazzjonalisti jittejbeljaw konferenza għaw il-kelma teknika hija komiti. Jagħmlu komiti biex huma bejniethom jgħidu okej, ma xridu nagħmlu fejn sejrin, l-ewwel ta' Mejju se niffermaw, aħjar nistennew, aħjar nitkellmu. Dal-affarijiet li huma verament importanti. U għandna temmanz ma nix dilax la? Ija ma fern u ħollu jorbot kollox. Issa se jagħmel bħalma għamel fil-MU għaw il-trattat li għamel bejn l-eluq tal-parlament u l-elezzjoni jimur jiġri jifferma. Għanina dik il-iktar biżali għandi. Nsiex dana impjegat sar tal-WHO. Issa, jgħet president tal-Assembleja. Jina, Ġifieri, najda. Sana, għandu ġifieri swabli f'Mejju jkun. U ħanajda l-aħħar ftit li għandu. Xejn, imma inħoss li Fernando obbligu għal pajis. Iktar mill-li għandu obbligu li jagħti ruħu għal WHO. Vera għandu ambizzjonijiet kbar, good luck to him. Ma jistax ikollok double standards fil-ħajja. Dan, l-iktar ħaġa importanti li l-pajis għandu jiġi stmat u qed nitkellmu fuq affarijiet verament importanti ta' saħħa. Niċċajtaw. Jiġifieri aħna mhux qed niċċajtaw, mhux qed nitkellmu fuq ġugarell. Anke jekk tiddilja karozza, tikollok dejja bħala dibattitu, jew tsedbih id-dar se jkollok dibattitu ma' familja, se wara. Għandna jkollna dibattitu, jekk xejn ħanitolbu għad-dibattitu. Dibattitu fil-Parlament. Issa jekk tajjeb. Jew ħażin, issa dik kan iddeċidi jekk finalment il-Parlament, il-poplu. Issa ħataħna, forsi inġellu l-kulħadd jiċċaqla. Eżatt. Ma dak li ħana drittijiet għax aħna għandna drittijiet. Eżatt. Għan diskutu hemm biżgħat, palma qed tgħid inti hemm biżgħat u ħatfehmuna. Għanajdu għek, inti jonka l-espert fil-liġi. Fejn, xinuwa da concern u għalfen għanna naħsbu u għalfen għanna nistaqsu. Tajjeb u għatajjeb. Ġifiri, dak huwa l-intent ta' PM News u għalek edin niftħu għad-diskussjoni dwar it-trattat ta' preparazzjoni għal-pandemija. Għalissa mela nifqo Alexander. Nintaqo ġimadila pa' informaru, ħed pa' informana, naturalment, għax importantissimu. U nibqaw miexinem u ġimadila narġaw nitkelmu, ixxerjaw dan il-video, ixxerjaw ħalli n-nies, nilħu n-nies, aħna maħnix media li għanna l-eluf tal-eluf warajna, anki. Għandek mux jinferex ma' Malta kollha. Anki aħna qegħdin. Mwat jiddiskutija. Manka fuq il-Facebook qegħdin black shadow band, ġifieri ma jtanx ħabbuna nitkellmu, għalli aħna jajruna li aħna minn kollox, imma aħna li aħna assolutament media seħna liberali għax natu vuċi lil kulħadd u vuċi l-libertà tal-espressjoni lil kulħadd. Ġifieri anki demokrazija. Xi ħaġa li jagħmel dil-istazzjon li mkien naħseb ħadd m'għamilha. Illi nistiednu nies illi ngħidulhom isma' ejja għamlu programmi intom, inti minn inti, kintix liberali, jekk intix li trid, ejja ħevesitaw u għamel program u nxandrulek letteralment fuq l-istazzjon tijak. Għat għandu dritt tal-espressjoni. Ħalli kollon dritt tal-espressjoni. Imkien ma jamlu għadi. Il-lum kena unnek il-sindku dal-gżira. Għal il-Super One għatma stjednu sa dal-laborist. Barra, incredibli. Incredibli. U il-xandir Malta, l-nilkur program li stjednu, xandru xsitxur wara l-program. Għalli komu di-fatti parliamentary questions riti murant il-nazzjonalisti temmen. Biex jamlu l-parliamentary question. Ġviri, daqedin f'dal-parlament. Daqedin grab il-pajis. Gravi ta' ver. Li għandek l-istazzjon nazzjonali. U ma stidnux da, jawn kella qatalu l-aħbarijiet, qatalu l-diskors tijaw. Ġviri, daqedin jinarija. Pero dan l-istazzjon ma s-jamerek. Anzi, għan istidnu l-kulħat, u ħat jati il-dik tijaw. Mela, narawnek, inselmulkom. Nirringrazzja Alexander tax-xogħol tiegħu u tat-tarif li ħajwaslinna fil-ġimgħat li ġejjin. Thank you, Alexander. Thank you.
Thank you.